Il-Gvern ġdid nazzjonalista kommess li jkollu ministru speċifikament dedikat għall-isport. Se investi f'ċentru ta' eċċellenza biex tkun indirizzata il-problema tal-obeżità. Se jkun hemm ukoll ċentru għall-indoor sport, arena tal-futsal u jitwetta il-proġett ta' trakka f'Ħalfar filwaqt li jitnaqqas l-impatt ta' noise pollution fuq ir-residenti. Gvern nazzjonalisti se jagħti għotja ta' 500 euro lin nurseries għal kull tifel jew tifla żagħżugħ jew żagħżugħa li jieħdu sehem fi programm tal-isports u se jirrikonoxxi l-isport bħala dixxilpina speċjalizzata. Ser nagħtu appoġġ qawwi permezz ta' għotjiet, tagħmir u taħriġ lil kull min jieħu sehem f'dan it-tip ta' sport b'mod strutturat. U allura dan wieħed mill-pilastri ekonomiċi li se nkunu qegħdin nibnu f'Malta biex noħolqu aktar jobs ta' kwalità. Bil-biljun euro li se ninvestu qegħdin taraw kif għandna pjan determinati u se nkunu qegħdin inwettquh. Meta kien qed tindirizza lil dawk preżenti fil-lokalità tal-Isla, l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech saħaq li gvern ġdid immexxi minnu iwiegħed li se jkun ta' sostenn għal koppji kollha li jkunu għaddejjin mit-trattament tal-IVF. Aħna mal-koppji kollha li jixtieq ikollhom ulied ma' dawk il-persuni anke individwi li jixtieq ikollhom ulied, aħna rridukom illi tilħu dan l-an tagħkom, il-miraklu ta' tarbija ġdida, ta' ħajja ġdida. Sostna li meta sar jaf il-mediċina għat-trattament tal-IVF ma kienx bla ħlas ma kienx sorpriża għalih, għax dan huwa dak li jagħmel il-gvern, jikdeb u jipprova jirredikola lil kulħadd, anke lill-oppożizzjoni. Gvern immexxi minni se jkun qiegħed jagħti mhux biss is-servizz u l-għodda kollha manka l-mediċina kollha lil dawn il-koppji illi jixtiequ jsiru ġenituri. Dawn din hija x-xewqa tagħhom jixtiequ jsiru ġenituri li hija xi ħaġa li forsi għal koppji oħra hija aktar faċli għalihom ħafna drabi tkun diffiċli. Bernard Grech tkellem ukoll dwar l-edukazzjoni hekk kif saħaq li huwa rrid li jkun hemm iktar investiment f'dan is-settur sabiex uliedna jkunu jistgħu jirnexxu. Għalina l-edukazzjoni kienet għada u tibqa' pilastru importanti. Imma għaliex hija importanti wkoll l-edukazzjoni? Għaliex permezz tal-edukazzjoni aħna rridu nkomplu ninvestu fil-ħaddiema, fil-professjonisti, fin-nies tekniċi, fin-nies ta' għarfien, fl-akkademiċi ta' għada. Huwa fakkar fil-proposta ta' 500 euro għaż-żgħażagħ biex ikunu jistgħu jagħmlu esperjenza edukattiva barra minn xtutna, kif ukoll dik li żgħażagħ sa 21 sena ma jħallsux bolla.